Nhar l-Erba' il-bibien tal-iskejjel se jiftħu għal sena skolastika ġdida biex jilqgħu kważi 35,000 tifel u tifla fuq il-bankijiet tal-iskola. Fis-27 ta' Settembru 28,757 student u studenta se jkunu mifruxa mill-ewwel sena tal-primarja sal-11 sena tas-sekondarja. 5,942 student fil-livell tal-kindergarten jibdew is-sena skolastika tagħhom fit-2 ta' Ottubru. Bekk ikunu daħlu total ta' 34,699 student u studenta fl-iskejjel tal-istat. Nhar it-tnejn 25 ta' Settembru se jitlu għax-xogħol aktar minn 7,700 edukatur fl-iskejjel tal-istat. Għal din is-sena skolastika ġew impjegati 275 professjonist ġdid bejn edukaturi, KGE u LSCs u kienu mġedda wkoll aktar minn 560 kuntratt ta' professjonisti oħra. Is-sena skolastika ġdida se tibda wara sajf ta' preparamenti li jvarjaw minn dawk amministrattivi u akademiċi sa proġetti infrastrutturali u diġitali. Matul din is-sena skolastika se jkun hemm 2,410 rotot ta' trasport b'xejn tal-iskejjel li aktar minn 900 minnhom huma għal studenti tal-iskejjel tal-istat. Aktar minn 32,000 student u studenta mill-livelli tal-kindergarten sas-sekondarja se jgawdu minn dan is-servizz. Matul is-sajf tlestew 12 proġett maġġur ta' infrastruttura edukattiva mill-Fondazzjoni għall-Iskejjel ta' Għada b'investiment ta' 20 miljun euro, filwaqt li hemm 4 proġetti oħra li se jkompli għaddej ix-xogħol fuqhom b'investiment ta' 53 miljun euro, total ta' investiment fl-infrastruttura edukattiva ta' 73 miljun euro. Dan apparti investiment ta' miljun euro fuq 514 il-proġett ieħor ta' manutenzjoni li saru matul is-sajf mill-ħaddiema tal-Ministeru. Fis-stqarrija l-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima spjega li kien hemm eżerċizzju kbir biex ikun żgurat li l-klassijiet fis-snin kollha tal-iskejjel tal-istat ikollhom l-edukatur tagħhom fis-suġġetti kollha. Filwaqt li xogħol massiv ieħor kien jikkonċentra fuq l-ambjent edukattiv li fih se jqattaw ix-xhur li ġejjin l-edukaturi u l-istudenti. Huwa awgura mhux biss lill-edukaturi u lill-ħaddiem amministrattivi fl-iskejjel kollha, imma lill-istudenti kollha li se jibdew sena skolastika oħra li fl-aħħar mill-aħħar għandha lan li tagħtihom l-opportunitajiet kollha possibbli biex jilħqu l-aspirazzjonijiet individwali tagħhom.